Għal-arboħra għal-kbira tal-Maltin u l-Awċin għenet lil dawk l-aktar fil-bżon. Dan kif matul il-maratona missjoni li kienet organizzata fit-tmim il-ġimgħa mill-Fondazzjoni U inġabret is-somma sabiħa ta' 400,849 euro. Waqt din l-24 edizzjoni l-flus kollha li nġabru marru mhux għal pajjiż wieħed biss iżda għal faxxa wiesa ta' 8 beneficjarji minn madwar id-dinja fosthom fil-Brażil, Bolivja, Peru, Etjopja, Ghana, Gwatemala, Albanija u l-Pakistan. Matul din ix-xandira ta' sem tiegħu wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fejn saħaq dwar l-importanza tal-karità ma' min huwa fil-bżonn u qal li b'dan il-ġest ta' mħabba igawdi mhux biss min ikun qed jirċievi iżda anke min ikun qed jagħti. Meta nkunu qed nagħmlu ġests ta' karità nkunu qed nagħmlu ġest ta' mħabba li huwa qrib ħafna tagħna għax ikun qed jaffettwa lilna. Kull darba li tagħtu tkun qed tirċievu, kull darba li ttejnu lil xi ħadd għalkemm ma tafux minnu, għalkemm mhux qed tarawh, tkunu qed tikbru intom, tkabru lilkom infuskom u tieħdu tirċievu iktar milli tagħtu. Net News tkellem ma' direttur tal-Fondazzjoni U Dun Ġwan Farrugia fejn spjega li din is-sena l-ġabra kienet b'mod partikolari għal dawk is-6 miljun tifel u tifla taħt il-5 snin li jinsabu f'riskju serju li jmutu kawża tal-pandemija tal-COVID-19. Skont il-UNICEF 6 miljun ta' ġifieri tifel u tifla taħt il-5 snin qegħdin f'riskju ġifieri illi jmutu letteralment minħabba il-COVID. Allura kuntattjana dawn il-missjonari soċjali Maltin ħalli huma trudem inwasslu l-għajnuna mod speċjali lil daw it-tfal vulnerabbli. Francesco Catania, għal Net News.